valuri sodi, xogħol ta' kwalità, governanza tajba, ġid komuni u pjanar fit-tul. U ma' dawn il-bażi ta' 140 proposta li nidew il-Malta Employers f'dokument blisem Good Governance and Smart Growth, bażi li fuqha qbil anka mal-Partit Nazzjonalista. Waqt laqgħa li saret ma' delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista, Ivan Refalu, il-President tal-Malta Employers qal li qed jappellaw għal governanza soda u wedid bilanċjati. Dwar dan Alex Borg spjega kif il-Partit Nazzjonalista tippreżenta viżjoni fit-tul u mhux sempliċement proposti fl-arja. Kevin Borg, id-Direttur Ġenerali, qal li l-140 proposta huma bbażati fuq 8 prioritajiet fosthom titjib fil-produttività u l-kompetittività, trasformazzjoni fl-edukazzjoni u pjan holistiku għal miżuri family friendly. Fosthom anka tisħiħ infrastrutturali fiċ-child care biex jgħinu l-ġenituri li jaħdmu bix-xift. Kevin Borg tkellem ukoll dwar l-ambjent u saħaq li l-espansjoni ekonomika ma għandix ħalli impatt ambjentali u tenna li m'għandux ikun hemm iżvilupp bla rażan. Nagħmlu miżuri biex inkomplu inkabru l-ekonomija tagħna, però inkabru l-ekonomija tagħna b'tali mod li jekk inżidu l-valur miżjud aħna nkunu nistgħu innaqsu il-pis fuq ir-risorsi tagħna, pis fuq l-art, pis fuq anke l-ħaddiema tagħna u pis fuq ir-risorsi kollha li aħna fil-fatt bħala pajjiż żgħir m'għandniex. Għal daqstant qegħdin nimmiraw biex ikonna a balanced growth and a stronger social cohesion qed ngħidu, ġifieri biex aħna jkollna mhux biss ekonomija iktar b'saħħitha imma kwalità ta' ħajja aktar tajba għan-nies. Alex Borg minnaħa tiegħu fakkar f'numru ta' proposti li nieda l-Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem, inkluż l-industri ġodda ta' data, l-AI u New Space, koll il-proġett ta' Herzbank li ma' proġett intlaqat tajjeb ħafna mill-Malta Employers li rimarkaw kif 150 ħaddim se jrendu 450 miljun fi 3 snin permezz ta' impjiegi ta' kwalità li joffru produttività għolja. Diskutejna il-proposti tagħhom li propju preżentawlna u wkoll poġġejna qudiemhom il-proposti tagħna li wkoll ħafna minnhom jindirizzaw l-isfidi li qed jaffaċċjaw propju minn ħaddem ġewwa pajjiżna, l-employers ta' pajjiżna. Fost dawn propju anke dak li ħabbarna dal-għodu fejn aħna ser noħolqu propju anke one-stop shop għall-employers u għat-TCNs fejn innaqsu ċertu burokrazija li tikollhom. Dawn fost ħafna oħrajn jiġifieri, però kellna wkoll diversi proposti li qablu flimkien u għalhekk dik hija xi ħaġa pożittiva u nħarsu l-qudiem biex inkomplu dejjem nagħtu l-appoġġ il-social partners tagħna u l-unions madwar Malta Bawdex. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat għal din il-laqa minn Beppe Fenekadami, Graham Bencini, Jerome Caruana Cilia, Ivan Castillo u David Paceros.